Pubblikazzjoni ġdida li tiffoka fuq l-Environmental, Social and Governance jew ESG u tiġbor konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet ewlenin waqt konferenza nazzjonali organizzata f'Novembru li għadda kemm ġiet ippubblikata mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-Malta Employers. Il-pubblikazzjoni tpoġġi l-ESG fil-kuntest ta' trasformazzjoni ekonomika li għaddejja f'pajjiżna u tenfasizza fuq l-importanza li dawn il-prinċipji jitħadmu b'mod strateġiku u integrat fl-amministrazzjoni ta' organizzazzjonijiet u istituzzjonijiet. Fit-tnedija tar-rapport fil-Parlament, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia saħaq li dan ix-xogħol jirrifletti proċess ta' konsultazzjoni, riflessjoni u diskussjoni li wassal għal pubblikazzjoni dokumentata, bilanċjata u serja fl-approċċ tagħha. Ir-rapport jenfasizza b'mod ċar li l-ESG m'għandux jitqies bħala eżerċizzju ta' ticking boxes jew sempliċiment obbligu regolatorju. Minflok għandu jkun integrat fil-qalba tal-istrateġija tan-negozju biex joħloq valur miżjud fit-tul. Wieħed mill-aktar riżultati sinifikanti tal-inizjattiva u d-distak bejn l-arfin u l-implementazzjoni. Għalkemm il-maġġoranza tal-mexxejja tan-negozji f'Malta jirrikonoxxu li l-ESG se jsir dejjem aktar importanti, ħafna għadhom mhux imħejjin b'mod strutturali biex jintegrawh fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Qegħdin inniedu dan id-dokument li se jitqassam lill-membri kollha tal-Parlament. Huwa dokument li jiġbor fih konklużjonijiet ta' konferenza li aħna minna f'Novembru fuq ESG, Environmental, Social u Governance, illi kważi huma il-qofol tal-ekonomija, tal-trasformazzjoni ekonomika li mixja leħ Malta.